Qed naħdmu lejn pajjiż ta' kwalità għax irridu li għada ikun aħjar millum. Kien b'dan il-kliem li l-Prim Ministru Robert Abela fetaħ id-diskors tiegħu b'reazzjoni għal budget 2025 it-tlieta filgħaxija fil-Parlament. Diskors ċaru pożittiv ta' gvern li verament għandu viżjoni u direzzjoni strateġika ta' kwalità għal Malta u għawdex tagħna. Il-Prim Ministru kwota numru ta' mistoqsijiet li qed jistaqsi l-poplu fosthom dwar l-ekonomija ta' kwalità, l-bilanċ bejn investiment u l-ħaddiema barranin u l-infrastruttura li toffli tranquillità. Mistoqsijiet li saħaq kif għalihom dan il-gvern għandu s-soluzzjonijiet. Araw x'qed jiġri fil-pajjiżi ta' madwarna, araw x'inhuma t-tluq mill-Libja, araw x'inhu tluq mit-Tunisija. Minkejja li nexxilna jkollna dak is-suċċess u għaliex nafu li meta aħna nagħmlu targets ċari kapaċi naslu għalihom nemmen ukoll li meta issa niġu biex inkomplu nindirizzaw il-kwistjoni taż-żamma tal-ordni fuq il-ħaddiema barranin hemmhekk se nkunu qegħdin naslu wkoll. Bl-istess mod illi pajjiżna indirizza u għeleb b'suċċess l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Hekk ukoll l-istess se nerġgħu nindirizzaw u nsolvu u nsibu soluzzjonijiet għall-isfidi li hemm qudiemna. Ibqgħu emmnu fil-potenzjal kbir illi għandu dan il-pajjiż u fil-potenzjal kbir ta' niesu. Il-Prim Ministru anke tkellem dwar il-kwalità f'numru ta' oqsma differenti fosthom it-turiżmu, l-infrastruttura u mhux binqas dak tan-negozji. Ngħidu kien jiġi investitur u jipproponi investiment li se jħaddem 400 ruħ. Rarissimu kien se jkun dak. Kellek gvern dakinhar illi bil-problema kbira li kellu talqa ta' kważi 8,000 ruħ qiegħda lil dak l-investitur irrispettivament mill-investiment illi kien jipproponi kien jaħtfu jgħidlu ibdallu qabel għada biex itajjar 400 persuna minn fuq ir-reġistru tal-qatt u tal-benefiċċji soċjali. Illum il-qagħda inbidlet totalment. Illum minn dak it-tip ta' investituri li jiġu u jipproponulna investimenti li jħadmu mijiet ta' persuni. Għandna kemm nixtiequ. Dr. Abela kellu wkoll aħbarijiet sbieħ fejn ħabbar kif issa uffiċjalment ġie konkluż il-ftehim għal 33,000 ħaddiem fis-servizz pubbliku u li bih il-Gvern se jagħti aktar minn biljun euro lil ħaddiem fiċ-ċivil. Sur President illum qiegħed f'qagħda wkoll li bi pjaċir inħabbar illi minn ġurnata waħda biss biħlas ta' carers leave li qed nagħtu biex il-ħaddiema tas-settur pubbliku jieħdu ħsieb xi emerġenza ta' qarib dawn issa se jkunu qegħdin jitilgħu għal 3 ijiem biħlas. Il-Prim Ministru temm dan id-diskors b'messaġġ b'saħħtu li dan il-Gvern se jibqa' jaħdem għal pajjiż ta' kwalità. Wetkom żgur li se naħdmu biex pajjiżna joħloq ġid ta' kwalità li jitqassam ma' kulħadd, kwalità li tfisser serenità lill-familji tagħna, kwalità li tfisser serħan il-moħħ lill-familji tagħna, serħan il-moħħ lill-anzjani tagħna, li tfisser futur t'opportunitajiet għaż-żgħażagħ tagħna, kwalità li tfisser servizz tas-saħħa eċċellenti, kwalità li tfisser li tiftaħ il-bibien għal karrieri. Kwalità fl-ekonomija tagħna għax irridu li għada ikun aqwa millum. Kwalità għal Maltin u l-Awċin kollha biex igawdu l-aħjar f'pajjiżhom.